Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. 20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq il-gżir Maltin illum kien xemxi bi ftit sħab li sar ftit imsaħħab u anke pjuttost imsaħħab x'inħawi wara nofsinhar. L-ogħla temperatura 30 grad Celsius. M'għamlet l-ebda xita fl-aħħar 24 sija, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 374 mm.3. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun xemxi li jsir ftit imsaħħab, riħ ħafif u varjabbli forzat 2 għal 3. L-ogħla temperatura 31 grad Celsius l-inqas 22 grad tal-baħar 26 grad Celsius. Indiċi tar-raġġi UV 9. Il-ġimgħa temp mistenni jkun xemxi. Is-sibt it-temp mistenni jkun il-biċċa kbira xemxi. Il-ħadd it-temp mistenni jkun xemxi bi ftit sħab. U t-tnejn it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom is-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistrieħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. 20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.